Wara kważi xarajn vaganzi, it-tnejn fil-ħodu kienu għaluf ta' studenti li bdew sena skolastika ġdida. Kif jġribħal bħal dan il-jum, l-odwa ta' fil-ħodu kienet ikkaratterizzata minn konġestjoni kbira ta' traffiku t-istatajt fit toru principali kolla. B'kollox kienu 57.250 studenti li jew irritornaw fuq il-bankijiet tal-iskola jew inkella kienet l-ewwel ġurnata ta' skola tagħhom. Fl-iskejjel kollha tal-gvern kienu 4,38 tifelu tifla li daħlu fil-kindergarden. 14,318 fil-level primarju u fil-skajel sekundarji kienu 15,287 student u studenta nimetnejn fil-ogdu b'dew is-sena skolastika li taħodhom sa' ġunju ta' s-sena diħla. B'kollox kienu 207 skajel tal-gvern li fil-level primarju, sekundarju u post sekondarju li fetħu u bejnietum għandhom 2,053 klassi b'kollox huma mal-5000 edukatur li daħlu għax-xogħol fosthom prinċipali ta' kolleġġi, kapijiet, assistenti kapijiet, għallima kindergarten assistance u learning support assistance. Fost l-2975 għal 113 huma ġodda, 40 fl-skajl primari, 65 fl-skajl sekundari u 8 fl-skajl speċjali. Min barra dawn, l-1785 studenti b'dew it-talim fl-skajl tragnisja U 7.036 student fl-skajer indipendenti. f tal-okkazjoni il-Ministru tal-Edukazzjoni, Kultura, Zaza, Sport Dolores Kristina, għalet li din setkun sena li matura set tkompla il-reforma fl-edukazzjoni. Ja li l-akbar reforma setkun il-transizjoni mil-primarja għal-sekondarja. Fakret li sejt tneħħa l-streaming, set tfassal strategija li tati aktar importanza li t-tallim ta' xjenza kif ukoll qalet li l-gvern qed jaħdem mal biex ikollhom għajnuna akbar u li l-gvern irrit li l-ġenituri jagħtu semhom billi juru interess fit talim ta' ulidhom. Min naħa Everis Bartolo, il-kelliem Ewlieni Laburista l-Edukazzjoni u Media, ar għal li li fi stqarrija li hemm l-gvern jirrispetta l-professjonalità u l-impenn tal-edukaturi u jinvolvihom bis-serjetà f'kull tibdil li jrid jagħmel fis-sistema edukattiva semma kif hemm sistema edukattiva li tibda solvi problemi li ilhom is-snin jinġemgħu bħal l-indixxilina, in-numru kbir ta' tfal li jitħallew jaqgħu lura kif ukoll l-ammont kbir ta' żgħażagħ li mhux qed ikompli studjaw wara li għalqu is-16-il sena.